ċans ieħor għal priġunieri li għandhom il-vizzju ta' droga. Dan permezz ta' ftehim li kien iffirmat bejn il-Ministeru għall-Intern, il-Faċilità Korrettiva ta' Kordin u l-Caritas. Ftehim li kien imġeddet għal 3 snin u li permezz tiegħu numru ta' priġunieri ikunu jistgħu jagħmlu l-programm ta' riabilitazzjoni 10 xhur qabel ma jkunu skontaw is-sentenza fil-Faċilità ta' Kordin. Bil-ftehim il-ġdid żdied l-ammont ta' persuni li jistgħu jibbenefikaw fl-istess żmien. Fil-fatt, issa sa 14 raġel u 15 il-mara jistgħu jidħlu għal programm residenzjali li jdum 8 xhur. Id-direttur tal-Caritas Leonid McKay spjega li l-programm huwa mfassal b'mod li jgħin lill-vittma ta' droga terġa' ssib lilha nnifisha. Il-problema ta' droga hija fost l-inqas punti li aħna niddiskutu waqt il-programm residenzjali. U l-iskop tagħna huwa u tal-tim ta' professjonisti li jaħdmu fil-settur huwa li jgħinu l-persuna toħroġ mhux biss mill-vizzju u l-problema ta' droga, imma wkoll li meta jsib lilu nnifsu jista' jingħaqad lura fil-komunità mal-familja fejn hemm il-familja u allura jista' jerġa' jsib postu fis-soċjetà. Fosthom anke li jkollu impjieg, fosthom li jkollu familja u li jkompli lura fil-komunità li għaddej minnha. Il-priġunieri li japplikaw għal programm iridu jgħaddu mill-iskrutinju tal-bord imwaqqaf apposta. Fl-2015 il-Caritas rat 25 resident mill-Faċilità Korrettiva ta' Kordin li wettqu dan il-programm. Il-Ministru għall-Intern Carmelo Abela stqar li t-tiġdid tal-ftehim ifisser it-tama li dawn ir-residenti joħorġu mill-vizzju ta' droga u jerġgħu jintegraw fis-soċjetà. Huwa għalhekk li minn barra l-ftehim issir ħidma ma' entitajiet ikkonċernati biex l-istess persuni jidħlu fid-dinja tax-xogħol jew f'xi tip ta' taħriġ.